L-idea ta' pulizija barranin f'lokalitajiet turistiċi hija biss mossa ta' PR diżastruża għall-gvern. Kien dan il-mod li bih ġiet deskritta mill-Malta Today id-deċiżjoni tal-gvern li jimportat minn pulizija Taljani sabiex jassistu lil pulizija Maltija fil-ħidma tagħhom mat-turisti f'pajjiżna. Bl-editorjal jgħid li l-filmati li ċirkulaw fuq il-medja soċjali fl-aħħar jiem ta' persuni wettqu atti indiċenti fil-pubbliku u jagħtu storbju eżaġerat kienu sinjal għall-gvern biex jieħu azzjoni. Dan fil-waqt li l-Pulizija Maltija wettqu numru ta' raids f'Paċeville, is-Swieqi, Pembroke u San Juan. Iżda l-editorjal iddikjara illi azzjonijiet ta' darba bħalma kienu dawn ma kinux biżżejjed sabiex jitaffu mill-pis li qed ikollhom jerfgħu ir-residenti f'dawn il-lokalitajiet. L-editur spjega illi l-azzjonijiet tal-gvern waslu tard b'reazzjoni għal sitwazzjoni li ilha għaddejja f'pajjiżna numru ta' xhur. Bil-Prim Ministru Robert Abela saħansitra jitkellem lura f'Ottubru illi għadda dwar kif it-turiżmu ma għandux jaffettwa l-kwalità tal-ħajja tar-residenti. Għal kollox kontra mir-realtà ta' dawk illi jgħixu f'lokalitajiet turistiċi. Intant ingħad li l-Ministru Byron Camilleri messu indirizza l-konferenza tal-aħbarijiet dwar il-kollaborazzjoni li saret bejn il-Pulizija Taljana u dik Maltija u mhux ħalla lil poplu fil-għama dwar dan kollu sakemm kien kostrett li jispjega fl-aħbarijiet. L-editur enfasizza li d-deċiżjoni li jinġibu l-Pulizija Taljani sabiex jassistu lill-uffiċjali Maltin kienet sempliċement knee-jerk reaction illi wriet li nabbilta li l-gvern ikun proattiv. Fl-aħħar jiem kien żvelat fil-medja li l-Gvern Laburista kien sfurzat li jimporta l-Pulizija Taljani sabiex jgħinu lill-uffiċjali Maltin jikkontrollaw lit-turisti f'pajjiżna. Deċiżjoni li għanqlet ħafna kritika anke fost il-Pulizija Maltin illi spjegaw li din kienet mossa li turi kemm il-Ministru Camilleri ma jafdawhomx sabiex iwettqu xogħolhom.